L-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Paul Cremona, l-Isqof Tgħudex Mario Greco, l-Isqof Awżiljarju u Vigarju Ġenerali ta' Malta Charles Scicluna jagħtu l-fema tagħhom dwar l-elezzjoni ġenerali li ġejja f'ittra pastorali. Fl-ittra pastorali l-isqfijiet jgħidu li żmien l-elezzjoni ġenerali huwa ta' importanza kbira fil-ħajja ta' soċjetà demokratika fejn kull ċittadin għandu jħossu fid-dmir li jipparteċipa b'mod ħieles u responsabbli bil-kandidati jażlu li jkunu ta' servizz għal kulħadd. Il-Knisja tgħid li tirrispetta l-awtonomija tal-Istat u waqt li ma tippretendix privileġġi bħal kull soċjetà oħra tistenna li tibqa' tgawdi l-ħelsien li tkompli tippromovi l-missjoni pastorali tagħha. Fl-ittra l-isqfijiet jgħaddu messaġġ dwar 4 aspetti ta' importanza: il-familja, il-ġenerazzjoni żagħżugħa, il-fqar u l-batut u l-ambjent. Jgħidu li l-Istat jagħmel tajjeb jekk fl-istituzzjonijiet, fil-liġijiet u fl-għażliet politiċi tiegħu jippromovi l-ambjent tal-familja, kif ukoll li meta jgħaddi liġijiet dwar relazzjonijiet differenti bejn iċ-ċittadini tiegħu jagħmel dan billi jipproteġi u jiżgura d-dinjità tal-individwu mingħajr ma jċekken ir-rwol tal-familja. Jgħidu li ż-żgħażagħ għandhom ikomplu jgawdu mill-għajnuniet kollha neċessarji fl-edukazzjoni u fil-qasam tax-xogħol, waqt li għandu jsir sforz biex tkompli tissaħħaħ il-ġlieda kontra d-droga. Dwar il-fqar u l-batuti l-isqfijiet qalu li japprezzaw kull sforz li jsir biex tittaffa tbatija. Dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol għal ħaddiem huma qalu li dawn għandhom jittjiebu, filwaqt li fuq l-ambjent saħħu li għandna nkomplu nħarsu l-patrimonju imprezzabbli ta' pajjiżna. L-isqfijiet itemmu li trab appell biex ngħixu l-kampanja elettorali bi spirtu ta' rispett lejn il-verità u lejn xulxin, u dan biex il-verdett tal-poplu jiġi onorat bl-onestà u fis-sigurtà li jistħoqlu.